Lorenzo Carlus magħruf bħala l-ħeswes wieħed mit-tliet akkużati mixlija li qegħdu bomba taħt il-karozza ta' Mario Scicluna allegatament qed jitqies bħala s-suspettat ewlieni li ħadem u poġġa l-bomba taħt il-karozza fil-Fgura. Sorsi qrib il-każ żiedu jgħidu l-Pulizija tinsab kważi konvinta kif Paolo Farrugia magħruf bħala l-Kwatru kien hu li ordna li titpoġġa l-bomba biex allegatament ma jonorax negozju ta' 100,000 euro li kellu man-negozjant Awċi. Dwar l-irwol ta' Jonathan Farrugia magħruf bħala Gianni Tanina, is-sorsi qalu li allegatament huwa kienet jgħinhom fl-eżekuzzjoni tal-bomba li fortunatament għalkemm ħadet ma sploditx il-karozza minħabba l-intuża mobile batterija baxxa. L-istess sorsi żvelaw li l-bomba kellha titpoġġa taħt il-karozza ta' Scicluna tard f'Diċembru tas-sena li għaddiet, tantu hekk li mill-interċettazzjoni tat-telefonati tal-akkużati sar magħruf kif il-funeral ta' Missier Farrugia saritlu telefonata li fih instama' jistaqsi jekk il-pjan kien miexi kif suppost. Madankollu l-istess sorsi qalu li l-bomba tpoġġiet fl-4 ta' Jannar minħabba l-fatt li l-bomba kienet ippjanata li ssir fuq karozza oħra ta' Scicluna. Kien fl-aħħar jiem qabel twaħlet il-bomba li Scicluna beda juża il-Pajero minħabba li l-karozza li magħha kellha titwaħħal il-bomba sarula xi modifikazzjonijiet u għalhekk kellha tiġi modifikata wkoll il-bomba minħabba l-oli tal-karozza.